Daw l-aħħar sentej kienu fost l-aqwa sentej fejn tidħol il-ħidma tad-Dwana f'pajjiżna. Dan is-suċċess ma ġiex mix-xejn u l-Kontrollur tad-Dwana Joseph Chetcuti spjegalna li dan kollu seħħ b'investiment bla preċedent li sar fatta taqsimiet. Chetcuti spjega li s'issa b'kollox sar investiment fuq 4 strutturi tad-Dwana: it-taqsima tal-klib, sezzjoni kontra l-ħasil tal-flus, l-scanners u sezzjoni tal-prodotti b'marka falsa. Innota li l-akbar suċċessi ġew mill-Freeport fejn fi ftit tax-xhur inqabdu eluf ta' kilo droga. L-ikbar qabdiet kienu ovvjament fi droga. 17 tunnellata droga illi kienu ħajaddu mill-port tagħna għal destinazzjoni oħra u nnexxi ninterċettawhom, kif ukoll kellna konsenja interessanti ħafna ta' 4 vetturi lussużi ħafna misruqin f'pajjiż ieħor li kienu qed jintrażitaw minn Malta għal pajjiż terz. U dawk irnexxinna ninterċettawhom ukoll. Apparti dawn il-qabdiet il-ħaddiema tad-Dwana stazzjonati fil-Port Ħieles qabdu ftit inqas minn 50 miljun sigarett tal-kutrabandu. Is-sena l-oħra wkoll id-Dwana intensifikat il-ħidma tagħha kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjament tat-terroriżmu li wara ħidma ta' 9 uffiċjali nstabu mal-miljun euro fi flus mhux dikjarati fuq 50 ruħ li kienu deħlin jew ħerġin minn pajjiżna. Hawnhekk Chetcuti sostna li kull persuna tista' ġġorr kemm trid flus fuqha, madankollu jekk jaqbżu l-10,000 euro trid tiddikjarhom. Lejn pajjiżi barra mill-Unjoni jew pajjiżi fl-Unjoni Ewropea, jew ġejjin minn pajjiżi barra l-Unjoni jew ġejjin minn pajjiżi fl-Unjoni. Iridu jiddikjaraw il-flus tagħhom li jkunu qed iġorru lid-Dwana jekk l-ammont ikun 10,000 jew aktar. L-impressjoni illi tal-pubbliku ġifieri ma nistax inġorr iktar minn 10,000, tista' ġorr kemm trid. Basta tiddikjarhom. Kompla jispjega li din it-taqsima taħdem jitfit mat-taqsima l-ġdida tal-klib. Fil-fatt din is-sezzjoni ta' uffiċjali fuq 4 saqajn f'sena waħda biss mindu twaqfet sabet il fuq minn 200,000 euro mhux dikjarati, 15 kilo droga, 40 kilo tabak, 1700 landa snus, 15 kilo xixa u 97 grossa sigaretti mhux iddikjarati. Tul din is-sena s-sessjoni ta' drittijiet tal-proprjetà intellettwali tad-Dwana kisret ukoll rekord ta' kull żmien fejn tluqbit ta' prodotti folos. Din is-sena s-sezzjoni magħrufa bħala tal-IPR ikkonfiskat eluf kbar fi prodotti folos li probabbilment kienu maħduma b'mod illegali minn tfal żgħar f'pajjiżi mhux żviluppati. Fost il-prodotti maqbuda kien hemm maġeċċi tal-mobiles, prodotti tax-xahar u sbuħija, sigaretti, blalen tal-futbol u ħwejjeġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.